Waqt li nirrifletti magħkom eżistijaj f'daw il-katekeżijiet fuq it-tema tas-salvazzjoni, rajna mixja sħiħa u bdejna l-aħħar parti ta' dawn il-katekeżijiet fejn tkellimna dwar il-fatt li Alla jrid il-bnedmin kollha jsalvaw, tkellimt ftit fuq hawn min jgħid li Alla tantu ħanin li żgur kulħadd ħajsalva u spjegajt li din mhuwiex il-każ, isimgħu dak li għallimt l-aħħar darba. Tkellimt dwar is-salvazzjoni tagħna il-Kattoliċi biex ma neħdux is-salvazzjoni tagħna for granted sempliċement għax aħna Kattoliċi. Illum se nitkellem minn tema oħra li qed nitkellem l-universalità tas-salvazzjoni. Nix nitkellem dwar il-fatt li Kristu huwa l-uniku Salvatur tad-dinja. Il-kelma Alla u l-Knisja jagħmluha ħafna ċara. Ġesu huwa l-uniku Salvatur tad-dinja. San Mark kapitlu 16 minn vrus 15 sa 16 jgħidilnek: morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelu ħolqien kollu, min jemmet u jitammet isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. Jemmen f'min? Ir-risposta nsibuha fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 4, vers 12. F'ħadd ħliefu m'hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema m'hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna inkunu salvi. M'hemmx isem ieħor li bih aħna inkunu salvi. M'hemmx persuna oħra li bih aħna nistgħu nkunu salvati. L-uniku triq għand il-Missier huwa Ġesu Kristu. Ġesu stess jgħidilna fil-Vanġelu ta' San Ġwan, ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. L-uniku persuna li salvana huwa Alla li sar bniedem. Ġesu, m'hemm salvatur ieħor. U din irridu naraw fil-ħajja tagħna fuq livelli differenti. Number one, fuq livell ta' reliġjonijiet. Ħa nitkellem aktar tagħti l qudiem imma rrid nagħmilha anke b'mod ċar. Li Muħammed mhuwiex Salvatur. Buddha mhuwiex Salvatur. Konfuġju mhuwiex Salvatur. L-ebda lider reliġjuż mhuwiex Salvatur. Il-Madonna mhijiex is-salvazzjoni tagħna. Il-Papa, l-Isqof, il-Qassis mhuwiex is-Salvatur tagħna. Il-Qaddesin kanonizzati fil-Knisja mhumiex is-Salvatur tagħna. L-ebda persuna karizmatika imminil il-mulejta d-doni tiegħu mhijiex is-Salvatur tagħna. L-ebda bniedem li waqqaf organizzazzjoni fil-Knisja li tagħmel il-ġid mhuwiex is-Salvatur. Mela xejn. Is-Salvatur huwa Kristu biss. L-ebda anġlu u ħadd iktar. Anka fil-ħajja personali tagħna aħna xi drabi eżistijej nippruvaw nsibu bnedmin li jsiru s-Salvaturi tagħna. Bnedmin, politiċi, filosofi, ħassiba. L-ebda bniedem ma tista' tagħmlu s-Salvatur tiegħek. Ħadd. Xi drabi ħut jagħmlu s-salvazzjoni tagħhom fi droga, fl-alkohol, fix-xorb. Dawn huma li seqelawhom mid-dwejja tal-ħajja minn għalihom u jiġu għar milli huma. Is-salvazzjoni eżistijej mhix biss mhix f'persuni, mhix f'oġġetti, mhix f'karriera, mhix fi flus, ħadd xejn. Ġesu biss huwa l-uniku Salvatur. L-uniku wieħed li l-Missier bad biex isalvana huwa Kristu, ma bad il-ħadd iktar u di tkun ċara. Għaliex dan huwa l-punt li lilna jifridna minn reliġjonijiet oħrajn, fost punti oħrajn. Sal-punt li ssib min jgħidlek isma' la Ġesu jifridna, għaliex Ġesu biss qalilna li huwa Alla li hu s-Salvatur il-bqija ħadd iktar. Għaliex ma nwarbux dan l-aspett ta' Kristu u wissu l-Kristu nħarsuh sempliċiment bħala bniedem bħal Buddha, Muhammad, Maomet u Konfuġju. Le, eżisti. M'għandhom xejn x'jaqsmu ma' xulxin. Xejn. Assolutament. Kristu huwa Alla li sar bniedem. U min jaċċetta l-Ġesu biss jista' jsalva. Ħbib tiegħi. Barra minn Kristu m'hemmx salvazzjoni. Lilin minn Ġesu m'hemmx salvazzjoni. U din twassalna l-mistoqsija oħra. Allura min ma semax b'Ġesu ħajintilef? Allura rdu nwiġbu anke din mistoqsija leġittima ħafna. Diġà spjegajt
fl-aħħar katakezi li min sema b'Ġesu waċċettaħ, tkellimna speċjalment minna l-Kattoliċi, u Ġesu huwa triq salvazzjoni għalina, imma jekk ma naċċettawx għandna l-possibilità nitilfu. Ġesu ma ġiex jisalva l-insara, però u l-oħrajn li mhux nisrani isalvhom fejna fien l-Iżlam, isalvhom il-Buddiżmu, isalvhom ma nafx min. Le, Ġesu huwa salvatur ta' kulħadd. Allura min ma semax b'Ġesu u mhux ħtija tiegħu, għax min sema b'Ġesu u rrifjuta l-Kristu għandu responsabilità kbira, mhix ċajteta. Ma nħduhomx lajt li dawn l-affarijiet. Imma min b'Ġesu ma semax m'għandu l-ebda ħtija hu li ma semax. Dan se jitlef ruħu, eżistijaj, issimgħu l-Knisja x'tallimna f'Lumen Gentium paragrafu 16. Ħanaqra u nispjega. Dawk li mingħajr ħtija ma jarfux l-Evanġelu ta' Kristu u l-Knisja tiegħu, iżda fl-istess ħin ifittxu bis-sinċerità lil Alla u bil-għajnuna tal-grazzja jippruvaw jagħmlu r-rida tiegħu kif jaslu jarfuha, minn dak li tgħidilhom il-kuxjenza tagħhom jistgħu jiksbu is-salvazzjoni ta' dejjem. Mela hija ċara eżistijaj. Min Ġesu biss huwa s-salvatur tal-bniedem, imma min ma semax b'Ġesu ma jfissirx li se jintelef. Se jsalva għaliex Kristu akkwistanna s-salvazzjoni. Tajjeb. U dawn se jilqgħu din is-salvazzjoni f'din il-mixja u l-kuntest tagħhom illi l-Knisja għadha kif qaltilna fil-Lumen Gentium 16. U Knisja wara l-qrajtu ħanispjegah. Dawk li mingħajr ħtija marfux l-Evanġelu ta' Kristu u l-Knisja tiegħu. Mela, mingħajr ħtija tagħhom mela mhux qed nitkellmu min sema l-Evanġelu, min sema l-bxara tajba fi Kristu u rrifjutah, le. Min mingħajr ħtija tiegħu. Jiġifieri jekk jiena twilet f'post mhux nisrani, f'post musulman, f'post ateju, f'post buddista, f'post animista fejn in-nies jaduraw is-siġar u l-blat u x-xemx u l-ħaxix u l-baqra, jien xi ħtija għandi. Jekk jiena twilet f'Malta u l-familja tiegħi qatt ma x'għandrit lill-Kristu, qatt ma ħaduni għall-musew, qatt ma ħaduni l-Knisja, iżolawni minn dan kollox huma ma jemnux u li rabbawni ma nemminx, xi ħtija għandi. Ġifieri fuq dal-każijiet qed titkellem il-Knisja. Dawk li mingħajr ħtija ma rfux il-Evanġelu ta' Kristu u l-Knisja, għax il-Kristu ma nistgħux naqtgħu barra mill-Knisja tiegħu. Mela mhix dik hija l-ewwel ħaġa, però mhux sempliċement jgħid okej, ma semax b'Ġesu, okej, żgur għall-ġenna. No, bil-mod il-mod. Min ħtija tiegħu ma semax, imma fl-istess ħin ifittex bis-sinċerità lil Alla. Għax il-bniedem fih għandu sens spiritwali. Il-bniedem fih għandu sens ta' Alla. Anka jekk il-dan Alla għax ma jafx il-Ġesu ma jistax jarfu b'mod sieħ u b'mod totali, imma xorta jfittxu bil-mod tiegħu, ifittxu f'reliġjonijiet differenti, imma qed jagħmel tfittxija sinċira ta' Alla. Qed nikkwota l-Lumen Gentium, ifittxu bis-sinċerità lil Alla. U eżistijaj, hawn min mhux nisrani, minnu musulman, minnu buddista, li qed ifittex ġenwinament l-Alla. Issa mhux qed ngħid mela tajjeb, nistgħu naqilbu reliġjon ta' nsiru musulmani, nsiru buddisti. Le, eżisti, mhux qed ngħid dan. Anzi, hija ħasra min ara fil-Kristu tilfu għax perikola s-salvazzjoni tiegħu. Qed nitkellmu aħna minn nies li ma semgħux b'Ġesu. Imma qed ifittxu l-Alla jew waħedhom jew f'reliġjon oħra li mhix ta' Ġesu, imma bis-sinċerità. Mhux bil-kapriċċ, mhux bil-ksuħat, mhux bil-qżis, mhux biex inkunu trendi, mhux biex inkunu ta' moda reliġjuża, mhux għax iddejjaqtu rid naqleb, le, minn b'sinċerità
Minar ħtija tiegħu ma semax b'Ġesu, twieled dak il-kuntest li mhux nisrani imma l-Alla qed ifittxu. Ġifieri laqqas ma semax b'Ġesu u ma jinteressaħ minn xejn, imma qed tifittex il-Alla. Plas li hemm kundizzjoni oħra, bil-għajnuna tal-grazzja. Ġifieri Alla li t-moħbija tiegħu tkun qed taħdem u tmexxi lil dawn il-persuni li għalkemm ma semgħux b'Ġesu, xorta bil-grazzja ta' Ġesu qed ifittxu l-Alla, anke jekk mhumiex konxi tagħha, eżistijej. Ħa nagħtikom dan l-eżempju. Inti jista' jkun illi fl-ikel li tiekol qed ittiem xi ħaġa tajba. Tajba. Sempliċità, tajba. Ma taf x'inhi. Ħadd ieħor jaf x'inhi dik il-ħaġa tajba li qed itiem. Aħna hekk eżistijej. Il-ħaġa tajba huwa Kristu. Aħna l-insara arafnieh u aċċettajnieh. Oħrajn li għadhom qegħdin ifittxuh, il-mulej jista' jidħol f'ħajjithom, idawwaqhom il-grazzja u dik huwa hu. Għax nagħmluha ċara, bil-grazzja tiegħu. Mela mhux għax hu Musulman jista' jsalva biss bi Kristu. Mhux għax hu Buddista, is-salvazzjoni ma tiġix mill-Iżlam jew mill-Buddiżmu jew mill-Ateiżmu, le. Is-salvazzjoni tiġi minn Kristu biss. Min m'għandu l-ebda ħtija tiegħu, ma semax b'Ġesu, u qed tifittex il-Alla bis-serjetà, Alla jtih il-grazzja tiegħu biex iwassal dak il-bniedem ħalli jagħmel ir-rida tal-Alla u jara fil-Alla. U kif taħdem dil-grazzja fil-bniedem? Il-Knisja tallimna billi l-bniedem jagħti każ tal-kuxjenza tiegħu. Jagħti każ tal-kuxjenza tiegħu. Il-kuxjenza hija s-santwarju fil-qalb tagħna qattis li fih insibu l-vuċi tal-Alla. Issa l-kuxjenza aħna nobbligu li ninformawha tajjeb u niffurmawha tajjeb, imma min ma semax bi Kristu ma jistax jiffurma il-kuxjenza tiegħu to the full għax ma semax b'Ġesu. Imma sa fejn il-kuxjenza tiegħu tkellmu, sa fejn il-kuxjenza tiegħu tarfu u jimxi fuq il-kuxjenza tiegħu, allura it-talim huwa ċar. Jista' jikseb is-salvazzjoni ta' dejjem. Ara, kemm sabiħ eżisti. Alla fil-ħnina tiegħu anke min ma semax b'Ġesu isib il-mod kif jilqa' dak li Ġesu għamel. Naħseb illi kont ċar biżejjed l-aħħar darba ttekilina dwar is-salvazzjoni ta' min jemmen fi Kristu illi ma naħduwix for granted, irridu nibqu mixin sal-aħħar. Illum rajna salvazzjoni ta' min jemmen falla imma ma jemmenx fi Kristu. Il-Knisja tkompli tallimna fl-istess paragrafu tal-Lumen Gentium, kapitlu 16, tkellimna fuq min ma jemmenx falla. Mela rajna l-ewwel min jemmen fi Kristu, irrid joqgħod attenti persevera sal-aħħar. Rajna min jemmen falla imma mhux f'Ġesu għax m'għandux tortu ma semax b'Ġesu. Issa fl-aħħar tkellimna wkoll fuq min ma jemmenx balla. U tgħidilna l-Knisja ħanaqra x'tgħid u mbagħad nispjega. Il-providenza tal-Alla lanqas tiġħad l-għajnuna meħtieġa s-salvazzjoni lil dawk li bl-ħtija tagħhom għadhom ma waslux għall-għarfien veru ċar ta' Alla, iżda jagħmlu ħilithom mhux mingħajr il-grazzja ta' Alla li għaddu ħajja tajba. Għax dak kollu li hu tajjeb u veru fihom il-Knisja tara fih bħala tħejjija biex huma jilqu l-Evanġelju. Huwa kollu moti minn dak li jdawwa lil kull bniedem sabiex fl-aħħar ikollhom il-ħajja. Mela hawnhekk l-istess eżistej għandna prinċipju komuni illi tkellimna diġà fuq. Dawk li bl-ħtija tagħhom mhux għall-ksuħat. Bl-ħtija tagħhom marfux li Alla jeżisti. Dawk li ġenwinament jemnu li Alla ma jeżistix. Eżisti. Il-Knisja tgħidilna li Alla fil-providenza tagħhom dawk li allura ma semgħux b'Ġesu, dawk li ma semgħux b'Alla, dawk li jemnu ġenwinament li Alla ma jeżistix għax qatt ma semgħu bi Kristu, eċetera, u laqqas qatt semgħu b'Alla, eċetera. Però fl-istess ħin bil-għajnuna moħbija tal-Alla anke jekk ma jdunawx huma,
ifittxu li jgħixu ħajja tajba. Ifittxu li jgħixu ċerta valuri, ġifieri huma atei, imma atei ġenwini mhux l-atei ta' ksuħat, ġenwini, dan ma jafux mod ieħor. U fl-istessin qed jgħixu valuri tajbin, valuri ta' mħabba, valuri ta' solidarità, valuri ta' maħfra, valuri soċjali, valuri favur l-ambjent, valuri li jgħinu l-fqiru l-batut. U għandna persuni jiena tqajt ma' li ġenwinament, tqajt ma' barranin pereżempju li ġenwinament huma atei, però jagħmlu l-karità, eċetera. Mhux qed ngħid ejja nsiru atei u ngħixu ħajja tajba le. Min għadu ma rafx il-Kristu qegħdin nitkellmu. Nisejt l-għanka dawn il-mulej ma jċaħħax li l-om l-grazzja tas salvazzjoni u għanzi dawn l-affarijiet tajbin li hemm bi grazzja tal-la fihom u ma tħejjija biex jiġi l-moment fej tista' tinżerrija iż-żerrija tal-kelma tal-la tal-verità tinżel fil-qalb tagħhom li qed tkun art fertili. Allura rajna eżistijaj kemm Alla fil-ħnina tiegħu verament irid li kulħadd isalva. Imma din mhix xi ħaġa awtomatika. Għal min ara fil-Kristu, Kristu huwa l-uniku Salvatur. Il-Kristu irridu naċċettaw fil-ħajja tagħna jekk arafnieħu rfietajnieh qed impoġġu s-salvazzjoni tagħna fil-periklu. Arafna illi wkoll illi Alla fl-imħabba tiegħu ma jimponix il-Kristu fuq ħadd irridu naċċettawh bil-libertà sieħa meta narfuh. Rajna li hawn min jemmen falla ma mhux Ġesu u m'għandux ħtija u f'dawn ukoll il-mulej jibqa' joffri s-salvazzjoni. U rajna min saħansitra la fi Kristu laqqas falla ma jemmen u minn ħtija tiegħu hemmhekk ukoll hemm il-possibilità ta' salvazzjoni. Nagħmilha ċara li dis-salvazzjoni mhijiex hekk tfaqqas subgħajk, imma tiġi dejjem bil-grazzja li Kristu akkwistanna fuq is-salib u għax il-bniedem jimxi fil-verità huwa sinċier huwa onest fil-qalb tiegħu quddiem Alla jew miegħu innifsu jekk ma jemminx li Alla jeżisti. U dan kollu eżistijaj fejn hemm is-sinċerità tal-qalb. Allura l-kundizzjoni eżistijaj biex wieħed jitlef ruħu, jitlef is-salvazzjoni, li jitlef l-iskop tal-ħajja tiegħu Alla ħresqat jitlef ruħu bl-infern. U diġà il-Knisja tgħallem il-possibilità li nistgħu mmorru l-infern imma ma tgħid li hemm ħadd li mar l-infern. Min jista' jitlef ruħu? Jitlef ruħu min ara fil-Ġesu jiġħdu? Mhix tajta. U jitlef ruħu min ma jimxix skont il-kuxjenza fil-qalb tiegħu. Serja ħbib tiegħi. Li anke min ma rafx il-Alla ma jimxix hekk skont il-kuxjenza tal-qalb tiegħu għax aħna fina mill-vuċi tgħidilna x'inhu tajjeb ħażin. Dawk huma ġiex kategoriji ta' min jista' jitlef ruħu. Min ara fil-Kristu rifjutah, u mbagħad min ma rafx il-Kristu eċetera u ma rafx il-Alla min ma jimxix fuq dik il-vuċi interjuri, fuq dik il-kuxjenza fil-qalb u l-moħħ tiegħu. Aħna eżistijaj u bekk nagħlaq dawn il-katekeżijiet li għamilna fuq is-salvazzjoni. Aħna imħeġġin quddiem dan kollu bħala nsara, bħala Knisja li nxandru il-Ġesu. Inxandru lil kull bniedem il-Ġesu u ma nistgħux norqdu aħna moħħna mistrieħ. Ħbib tiegħi, aħna għandna preokkupazzjoni li maħniex inxandru l-Kristu. Aħna nkwitati li hawn ħafna nies fiċ-Ċina pereżempju li għadhom ma semgħux b'Ġesu fl-Afrika. Aħna nkwitati li fl-Ewropa qed twarrab il-Kristu. Inkwitati għal ħutna Maltin li jarfu l-Ġesu ċaħduh. Tafu kemm hija serja. Jekk arfuh vera u ċaħduh, ipperikolaw is-salvazzjoni tagħhom. Għalhekk dan kollu aħna mhux kundanna fuq in-nies irid iġib. Dan irid iġib fina ħeġġa biex nevanġelizzaw. Isimgħu l-Knisja kif tagħlaq dan id-diskors fit-tagħlim tagħha Lumen Gentium, paragrafu 16. Iżda ta' spiss il-bnedmin imqarqin mill-ħażen ippersonifikat, ix-Xetan ġifieri, jitilfu fir-raġunamenti tagħhom, jibdlu l-verità ta' Alla mal-gidba u jservu l-ħlejjaq aktar mill-ħallieq. Jew inkella jgħixu u jmutu mingħajr Alla f'din id-dinja. U hekk jesponu ruhom għall-ar disperazzjoni.
Għalhekk il-Knisja biex iġġib il-qudiem il-glorja ta' Alla u s-salvazzjoni tal-bnedmin kollha, waqt li tiftakar fil-kman ta' Kristu li jgħid x'għandru l-bxara tajba l-ħolqien kollu, tieħu ħsieb tmexxi l-qudiem bħerqa għall-missjonijiet. Mela qudiem dan kollu aħna eżisti mhux illi niġġudikaw nikkundenaw in-nies, imma inħossu li x-xitan itqarraq bil-bniedem billi jbedu minn Kristu. Itqarraq il-bniedem billi jbiegħed il-bniedem mill-istess kuxjenza tiegħu. Itqarraq il-bniedem billi il-bniedem jaljenah f'ħajja mtajra ta' dnub, ta' tkissir, ta' egoizmu. Ħajja li tikser il-liġi ta' Alla li mħabba tiegħu dak li Alla jrid minna, dak li Alla fil-kuxjenza tagħna jgħidilna. Eżisti, ix-xitan li jqarraq bina b'dan il-mod iwassalna biex niddispraw. Aħna qudiem dis-sitwazzjoni aħna rridu niftakru għalina Ġesu x'għandru l-bxara tajba l-ħolqien kollu l-kulħadd. U allura bil-ħerqa tgħidilna l-Knisja tmexxi l-missjonijiet tagħha. U hawnhekk joħroġ l-aspett missjonarju kbir li aħna nkal Maltin hekk li tant marru l-missjonarji barra Malta. Il-missjoni mhumiex biss biex nagħmlu l-opri ta' karità li ċertament hija ħaġa kbira u qaddisa, imma biex inxandru l-Ġesu permezz tal-karità li aħna nagħmlu. Kristu rid ikun fiċ-ċentru ta' kull ma nagħmlu. Kif jista' jkun aħna nkal parroċċi tagħna eżisti ma narawx nagħmlu biex Ġesu jkun fiċ-ċentru, biex aħna nwasslu n-nies il-parroċċjani tagħna nwassluhom għand Ġesu. Kif jista' jkun aħna ma narawx nagħmlu biex inxandru l-Ġesu b'kull mezz possibbli fuq ir-radio, fuq it-television, fuq il-post tax-xogħol, fuq l-internet, fuq is-social networks, Facebook, Twitter, offert bħal dawn, fuq il-gazzetti, fuq il-ġurnali, fuq ir-rivisti, fuq il-bank tax-xogħol, fil-isptar, fil-ħabs, f'kull ċirkustanza li aħna nkunu fiha. Kif nistgħu aħna ma nxandrux il-Kristu, ma nitkellmux dwaru? Aħna rċevejna l-Ispirtu ta' Alla biex jiglorifika l-Ġesu fil-ħajja tagħna, biex iwassal il-Kristu l-kull bniedem maħbubin tiegħi. Hekk jiena minn qalbi għandi din ix-xewqa kbira. Ringrazzja l-Mulejta kull grazza li tani fejn nista' nxandru. Mhux għax jiena aħjar mill-oħrajn. Jiena midnef nqerta spiss. Però fil-qalb tiegħi nħoss il-Mulej tani ħafna din l-imħabba, tani ħafna din ix-xewqa, tani ħafna din il-grazzja biex inxandar lil Kristu, lil kull bniedem. U ħbib tiegħi, ejjew bħala aħna nsara, ejjew bħala aħna Knisja, ma nitqux bin-nies billi naħbulhom il-Ġesu. Aħna dmir tagħna u li nwasslu lil Ġesu, mhux li naħbu lil Ġesu. Aħna dmir tagħna u li nxandru l-Kristu, mhux li nisktu dwar Kristu. Xi drabi aħna nitkellmu dwar kollox, imma d-diskors primarju tagħna fil-Knisja rid ikun dwar il-persuna ta' Ġesu, laqqas dwar dak li hu tajjeb u ħażin, dak jiġi wara. L-ewwel diskors tagħna, l-ewwel tħabbira tagħna hija x-xandir ta' dak li Alla għamel għalina f'Ġesu. Imbagħad aħna se nagħmlu biex nimxu warajh, biex insalvaw ruħna, biex ngħixu fl-imħabba tiegħu. Id-dinja tal-lum għandha bżonn tisma' mill-ġdid l-aħbar tal-imħabba tal-Alla fi Kristu, ta' dil-ħnina tal-Alla fi Kristu. Ċertament dan ifisser ukoll nitkellmu ċar dwar dak li hu ħażin, dwar dak li hu dnub, dwar dak li mhuwiex kont il-pjan ta' Alla, u ma nagħmlux diskors ambigu li jfixkel iktar milli jgħin. U l-Knisja tal-im tagħha huwa ċar. Imma l-qofol tal-Knisja hija l-persuna għażiża ta' Ġesu, l-uniku sit u salvatur tagħna. Jalla eżistijej, inħallu l-Kristu jaħtfinna qalbna, mhux biex fi Kristu niġġudikaw il-persuna l-oħra, imma biex nofru l-Kristu l-persuna l-oħra. Eżistijej, kemm nixtieqkom il-Ġesu siru tafuh, issiru tħobbuh, tħalluh jisir ilkom qalbkom u tagħtuh l-oħrajn bil-kliem, bl-eżempju, bit-bissima. Nitkellmu dwar Ġesu man-nies, nuruhom lil Ġesu, ngħidulhom x'qal Ġesu, ninkoraġġuhom li jafdaw ħajjithom. Fuq kollox ejjew ikollna l-ħlewwa tiegħu, ejjew ikollna l-ħarsa tiegħu, ejjew ikollna l-qalb tiegħu, ejjew ikollna l-kompassjoni tiegħu,
ejjew nkunu għajnejh fid-dinja tal-lum, ejjew nkunu widnejh fid-dinja tal-lum, ejjew nkunu jdejh fid-dinja tal-lum, ejjew nkunu riġlejh fid-dinja tal-lum. Jalla sistijaj, dan Ġesu mhux biss ikun fiċ-ċentru ta' ħajjitna, imma nagħmluh preżenti kullimkien. Jalla bħal Marjomna inweħdu il-Kristu fid-dinja tal-lum ħalli jkunu biss l-uniku Sid u Salvatur tagħna.